Intkom baqalkom ħafna xtatu l-soċjetà sabiex naraw pajjiż aħjar. Għal dan il-kamp tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt ralli li tellet fid-dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista mill-Apan fl-okkażjoni ta' 60 sena Malta Indipendenti. U ringrazzja l-ħidma tal-Apan li ilhom iwettqu għal dawn l-aħħar snin fiħdan il-Partit Nazzjonalista. Bernard Grech fakkar fil-ħidma tal-ex Prim Ministru u ex President ta' Malta Edifene Kadami li ġabet fuq saqajja lil Malta u għawdex wara tmexxija Laburista. U l ġurnata u għannota kif pajjiżna jinsab maħkum minn mafja kriminali taħt mexxija ta' gvern Laburista. Kien għalhekk fejn fakkar li l-anzjani f'pajjiżna għandhom ir-rwol essenzjali fejn fost l-oħrajn jgħinu biex ittellaw ġenerazzjonijiet li jiġġieldu għal futur aħjar. Fil-fatt Bernard Grech fakkar kif minkejja l-isfidi kollha li Malta għaddejja minnhom qawwa qalb dawk preżenti fejn fakkar kif jekk issir ħidma faqda waħda flimkien nistgħu nirnexxu. Indirizzaw ukoll din ir-rally l-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista l-Eksperiċi Kalaxxone u s-Segretarju Ġenerali Michael Piccinino fejn fakru kif bħala forza waħda rridu niġbdu l-istess ħabel sabiex pajjiżna jimxi l qudiem. Preżenti kien hemm ukoll it-Teżorier tal-Partit Nazzjonalista Veronika Perici Kalaxxone u għadd deputati nazzjonalisti.